L-aħwa fl-Awstralja, kull nhar ta' erba' fid-9:20 ta' filgħaxija fuq One. Disa skemi tal-Malta Enterprise ġew imġedda u mtejba bilan li jkomplu jattwaw il-pjan ekonomiku tal-Gvern għal-ġejjeni. Fil-fatt dawn l-iskemi jinċentivaw setturi ġodda tal-ekonomija biex ikomplu iwasslu innovazzjonijiet fis-servizzi u l-prodotti tagħhom filwaqt li jinċentivaw l-ekonomija f'setturi tradizzjonali ħalli jespandu l-operat tagħhom f'niċer ġodda. Għaldaqstant dawn l-iskemi fukaw fuq aspetti varji b'mod partikolari r-riċerka u l-innovazzjoni kif ukoll it-tkabbir tal-ħiliet tal-ħaddiema f'dawk li huma magħrufin bħala upskilling and reskilling. Dwar dan spjega aktar il-Kap Eżekuttiv tal-Malta Enterprise Gert Farrugia. Innovazzjoni u riċerka, allura qed nillonċjaw l-R&D scheme u anke l-Innovate illi jgħin il-kumpaniji li jimpjegaw riċerkaturi mill-universitajiet u mill-AMCAS, l-istituzzjonijiet akademiċi lokali, u anke qegħdin nassistu biex kumpaniji ikunu iktar ambjentalment sostenibbli u anke iktar digitali. Allura l-assjem tal-iskemi kollha qed jgħinu fit-target areas illi l-Gvern irid jara illi l-ekonomija timxi fis-snin li ġejjin. Waqt konferenza tal-aħbarijiet ġie nnotat kif dawn l-iskemi tal-Malta Enterprise saraw investiment li laħħaq il-190 miljun euro maqsumin lill-aktar minn 200 beneficjarju. Ma dan l-istazzjon il-Ministru għall-Ekonomija Silvio Xkembri nnota kif fost oħrajn dawn l-għajnuniet qed jikkontribwixxu fit-tkabbir ekonomiku ta' pajjiżna li hu l-akbar fost il-pajjiżi kollha tal-Unjoni Ewropea bħalma hu mistenni li jkun is-sena d-dieħla wkoll. Sa kif dan ma jfissirx li allura dawn l-iskemi ma jibqgħux jiġu aġġornati għal ħtiġijiet tal-lum. Bħala Ministru diġà tkellimt għawet nerġa' ngħidha li l-fokus u l-mira li s-setjajt għal din is-sena mhux biss li konna l-ikbar rata tkabbir, imma li konna l-ikbar rata ta' investiment dirett barrani li qatt kellu pajjiżna ġewwa wkoll għal din is-sena. U dan qed nagħmluh għaliex bekk nassiguraw li jkollna tip ta' investiment li jkun jista' jgarantixxi pagi aħjar u hemmhekk allura l-livell tal-għajxin ikompli avvanza l qudiem.